Id-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista kompla jkun sors ta' konfużjoni u skumdita kbira d-deputati tal-partit. Dan derbiċċar waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali fejn One News staqsa propju dwar dan id-dokument. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet ma ġew elenkati l-ebda proposti minn dan id-dokument dwar is-suġġett tal-konferenza. Id-deputat nazzjonalista Evan Bartolo viżibbilment skomdu ma li simx imqar proposta waħda minn dak li propona l-Partit Nazzjonalista biex bekk kompli tiġi konfermata l-iskomdità tad-deputati ta' Bernard Grek li jikwotaw dan id-dokument. Kif ma semmejċej per eżempju l-lum dwar il-pre-budget ta' dokument tal-PN rigward il-faqar? Rigward? Rigward il-faqar. Aħna illum il-press conference tal-lum kienet propju dwar l-issue Li Bartolo ma tkellimx fuq id-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista kompla jikkonferma l-esklusiva li żvela One News il-ħamis meta tħabbar li l-Partit Nazzjonalista ħassar il-konferenzi tal-aħbarijiet li kellu skedati sabiex jispjega dan id-dokument wara l-kritika li dan l-istess dokument qala minħabba id-gerfix li kien fih. Fil-fatt kien qal li kellu jsir dan il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għal-Finanzi Jerome Caruana Cilja. Fil-jiem li ġejjin ħankunu qed nagħtu aktar dettalji mid-deputati rispettivi settur dekasteru naturalment dwar l-oqsma varji. Madankollu dawn il-konferenzi qatt ma saru u dwar dan staqsejna wkoll lid-deputat nazzjonalista Graziella Tard Previ. Hija sostniet li kien hemm raġunijiet wara l-fatt li dawn il-konferenzi qatt ma saru. Il-Partit Nazzjonalista qal li kellhom isiru numru ta' press conferences biex jispjega propju dan id-dokument. Għaliex ma sarux dal-press conferences? Żgur li il-schedule ta' kif jitqassam ix-xogħol naħseb kellu jitwetta, ġifieri żgur li Ma twettqux imma daw. Ma twettqux daw il-press conferences, ġifieri. Żgur li jkun hemm raġunijiet. Id-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista kien sors ta' kritika kbira għal partit tal-Maduma u għal kap nazzjonalista Bernard Grek. Ftit tal-jimilu, l-editur maniġerjali tal-Media Today u l-ġurnalist esperjenza Sejfir Balzan sostna li Bernard Grek laqqas biss qara d-dokument li preżenta l-partit tiegħu stess. Balzan saħansitra sostna li anke kieku Bernard Grek qara d-dokument ħaqqu ċomata tal-li kien traskurat. Għal ukoll li dan il-każ jikkonferma mill-ġdid kemm il-Partit Nazzjonalista m'għandux sustanza. Tal-istess fema kien l-editur tal-Gazzetta llum li fl-editorial tiegħu innota d-dokument ta' qabel il-budget minn l-iżbali tal-Partit Nazzjonalista. L-editur tal-illum saħansitra stiden il-Partit Nazzjonalista biex jara dokumenti ta' sħab soċjali li saru bi professjonalità u li qajmu punti pertinenti.